وكل مومنت. قلب ta' Ġesu ħanina għamel imħabtek tikber fina. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Ikun imbirak u nfaħħar Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Ikun imbirak u nfaħħar Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Ikun imbirak u nfaħħar Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Ikun imbirak u nfaħħar Santismu Sagrament. Qalb ta' Ġesu ħanina. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li tridint kif fis-sema hekk la fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Sanħejju ruħna ħan iċċelebraw l-Ewkaristija nkantaw flimkien ma' sisters, nieħdu sem fit-talb u ngħidu u x'ħin jiġu biex ngħidu flimkien, ngħidu naqab vuċi għolja. Imbagħad wara l-qudiesa minn irejt nidħlu ngħidu ftit talb fil-kappella. Grazzi il-ħadd l-għadda tlabnikom ħanejnu lit-terremotati Venezuela Filippini offrejtu 2,180 euro. Nirringrazzjawkom. L-erbat wasalna 12 l-erba, l-erba li ġejja niftħu fl-4:30 ta' filgħodu nagħlqu fl-10 ta' billejl. Fis-6 nieqes kwart ninaqdu mal-parroċċja tan-Nadur, il-Pellegrini jiġu hawnhekk biex ngħidu rużarju għal paċi. Ġibu magħkom il-kuruna tar-rużarju. U fl-aħħar wara l-qudiesa tat-8 li tkun għaż-żgħażagħ u l-familji żgħar ibagħtu ħafna hekk liż-żgħażagħ tagħna sakemm il-Knisja ddum miftuħa. Fl-10 nagħlqu l-bibien. Sa nħejju ruħna għall-Ewkaristija. Jinta sema l-artu sit, smajta ġensit mukri, kull min jgħix fid-dlam u dnub, neħilsu fis. Jien li ħlaqt il-kwieker żbieħ, dlam fid-dlam jinbidel minnu fih, min se jwassal dan id-dwal, nibat lil min, bdejt jinġejt mulej, li trid mulej, leħnek smajtu fil-ħemda tal-lej, jien immur fejn trid, jekk tmexxini int, f'qalbi nos il-poplu l-int għażilt. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu u magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Eżis ħulti. Inġbarna hawnhekk għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Jekk nieqfu ftit fil-ħajja tagħna, nħallu ftit spazju fil-qalb tagħna u fil-moħħ tagħna dan il-mument Ewkaristiku biex ngħixu kif jixraq din l-Ewkaristija. Il-qdiesa tal-lum se nagħmlu b'suffraġġju għall-erweħ ta' Karmenu u Tonja Spiteri, għall-erweħ tal-familja Camilleri, erweħ ta' Ġuża, Luigi Zammit, Mario Gauci, erweħ tal-familja Muscat
u ruħ Brian Refa. Kidin il-laqqa tagħna ma' Ġesu ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil dan il-missier ta' xi noqqasijiet li stajna ħamin. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħubti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-għamin, billi ħallejt dmirijieti, tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazz Marija dejja l-Verġi, l-anġli, bil-qaddisin kollha u lilkom ħubti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja bira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla, missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ruftalla bin il-missier, int li tneħħi l-biet tad-dinja. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier kenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, Inti waħdek il-olam Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek, kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi, fil-imħabba. Nsiru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li Alla miegħek jgħixu jisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarri mill-ktieb tal-Irf. M'hemmx Alla ieħor ħliefek li hu ħsieb kollox biex ikollok turih li ma qtajtx il-ħaq ħażin. Għax is-seta tiegħek il-għajn tal-ġustizzja u għax int sit ta' kollox lil kulħadd tagħdek. Int turi saħtek ma' min ma jemminx fil-kobor ta' setetek u trażżan il-dawk li għalkemm jafuha iqumu kontrija. Għax sit il-qawwa, int tagħmel il-ħaq bil-ħnina, lilna tmexxina bittieba kbira. Għalkemm għandek is-seta, issiba wkoll meta trida. Dan l-emil int tallimt lill-poplu tiegħek li l-ġust għandu jkun twajjeb. Din it-tama sabiħa li int tajt lil uliedek, li int tagħti żmien għall-indiema ta' dnubietom. Il-kelma tal-mulej, Ir-roddu ħaj lill-Alla. mulej intwajjeb u taħfer. Mulej intwajjeb u taħfer. In sidi twajjeb u taħfer. Kollok tieba l-kun min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi. Isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Mulej intwajjeb u taħfer. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu qudiemek u jsebħu ismek sidi. Għax kbir int u emejjel tal-ħaġek tagħmel, int waħdek Alla. Mulej intwajjeb u taħfer. Int Alla sidi, ħanin u twajjeb, id-dum biex tada, kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħenna lija, għati għawwa l-qaddej tiegħek. Mulej intwajjeb u taħfer. Qari mill-Littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani. Ħuti, l-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tneqid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla
li l-ħarsa tiegħu tinfetiqlu jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin kollha skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Alleluja. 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 Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejkni. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies din il-parabola. Is-saltna tas-smewiet tixbaħ lil wieħed raġel li żara żerrija tajba fil-għalqa tiegħu. Iżda x'ħin in-nies kienu reqdin ġeladu tiegħu żera s-sikrana qalb il-qama u telaq. Meta mbagħad il-qam nibet u ħareġ iżbul tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu il-qaddejja fuq sit il-għalqa u qalulu: Sinjur, int mhux żerrija tajba żrajt fil-għalqa tiegħek, mela di s-sikrana mnejn ġiet? Iżda hu qalilhom: dil-biċċa għamilili xi għadu tiegħi. Trid immorru nixbruha, qalulu l-qaddejja. Le qalilhom, għax intom u tixbru s-sikrana għandkom mnejn taqilgħu magħha il-qam ukoll. Erħulhom jikbru t-tnejn flimkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad ngħid lill-ħassada: iġbru s-sikrana l-ewwel u orbtuha qatta l-ħruq, imbagħad għedu l-qam fl-imħażen tiegħi. Ġibilhom parabola oħra u qalilhom: is-saltna tas-smewiet tixbaħ liż-żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żera fil-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq li żar waħda fost iż-żrieħ kollha, iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħxejjex u ssir siġra. Hekk li l-għasafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Qalilhom parabola oħra: is-saltna tas-smewiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħat qiegħ u ma tkun għoliet l-għaġina kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk iseħħ dak li kien imbagħad qal il-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli nitkellem fuq wejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. Imbagħad ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu qalulu: fissrilna din il-parabola tas-sikrana fil-għalqa. U weġibu: dak li jiżra żerrija tajba huwa bin il-bniedem. L-għalqa hija d-dinja, iż-żerrija tajba huwa s-sid u wlied is-saltna. S-sikrana huma wlied il-ħżiena u l-għadu li żaraħħa huwa x-xitan. Il-ħsad ifisser tmiem id-dinja u l-ħassada l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jħarquha fin-nar hekk isejr fi tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib it-fixkejn u kull min jagħmel il-ħażin jixtħuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-bikej u t-tażżejż tas-snied. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom min għandu widnejn ħajjismu. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Kemm hu Vanġelu sabiħ il-Vanġelu tal-lum? 3 paraboli. Ġesu ikellemna bil-paraboli anke l-ħadd l-għadda, ma nix tiftakrux. U jispjega lill-apostli t-tifsira li hija ċara, mhux ħanoqgħod nitkellem fuqha, l-għażla bejn it-tajb u l-ħażin issir, jiġifieri ġustizzja ħajkun hawn fid-dinja, però jien li laqatni f'dan il-Vanġelu huwa dan. Il-paraboli huma ritratt
jew jagħtuna dawl qawwi ħafna fuq minnu dan Alla li jħobbna. U knifmu dawn il-paraboli, Ġesu l-paraboli qalhom biex nifmuhom, mhux biex ma nifmuhomx. Imma biex nifmuhom rridu nkunu familjari mal-kelma ta' Alla. L-apostli saqsewh lil Ġesu biex jispjegalhom. Ħafna nies ma kinux jifhmuhom il-paraboli u din il-parabola miegħek kemm il-darba smajnija. Forsi tgħaddi żbrix minn fuq rasna, bħalma ġiel għaddiet minn fuq rasi, jiena kemm il-darba rajta dil-parabola imma huwa biss meta nirrifletti fuqha. Meta nieqaf ftit naħseb fuqha, mela ħalli naqsam magħkom xi ftit ħsibijiet. Jiena din biċċa għalqa fejn dan il-bidwi jmur jiżra, stħajjilta il-qalb tagħna ta' kull wieħed u waħda minna, din ir-roqa art li hija l-qalb tiegħi. Fid-dinja tal-lum kulħadd jiżra ġa fija. Hemm il-kelma talla, niġu l-ħadd nisemgħu quddiesa, tinżera l-kelma talla, u fid-dinja xi noħorġu hemm barra min jiżra politika, min jiżra affarijiet ta' kummerċ, kulħadd jiżra hemm, kulħadd jitfa'. Issa kien hemm f'din il-parabola hemm żewġ viżjonijiet. Hemm dik li naraw fl-għalqa il-ħażin biss. U dan il-missier, dan il-bidwi, illi ma rax il-ħażin, anzi, il-ħażin raħ. Imma ra aktar it-tajjeb, mela l-ewwel punt, Alla fil-qalb tiegħi jara aktar it-tajjeb mill-ħażin. L-għalqa ta' Ġesu li l-qalb tiegħi mhux jinkwetaħ id-dnubiet li għandi, mhumiex jinkwetaw il-ġebel u l-imbarazz li għandi ġa qalbi, imma jħalli kollox għaddej, għax aħna kultant ngħidu imma dan Alla. Kif ma jeqridx il-ħażin? U hawnhekk toħroġ waħda mill-affarijiet sbieħ ta' Alla, il-paċenzja ta' Ġesu li jieħu bina. Kieku jiena kont Alla ħares tal-bambin jaf x'inhi jagħmel. Kieku pereżempju ngħid imma daffi dak, kieku neqirdu kemm hu bniedem ħażin, jaf kemm nagħmluha aħna. Nagħmluha mal-proxmu. U nagħmluha magħna nfusna. Għax dawn huma żewġ affarijiet importanti, magħna nfusna ngħid ilma daf kemm jien bniedem ħażin, mela jien Alla jista' jħobbni. Għattejdu dik il-xi ħaġa. Fl-għalqa tagħna hemm ħafna xejdu law zinzanja bit-Taljan, sikrana. Hemm ħafna sikrana fil-qalb tagħna, però Alla ma jagħtix każa wisq dik ħallija tikber aħna. Sakemm għadna f'did-dinja, sikrana ħad tkun fil-qalb tagħna. Tista' tkun il-Papa, tista' tkun saċerdot, tista' tkun l-isqof. Għax ix-xitan dejjem ħajiżra l-ħażin. Jiġifieri tħallux tinkwitawkom aktar minn ftakru biss illi Alla qed joħsib dak il-ftit tajjeb li hemm f'qalbek biex jagħmel il-ġejt u din joħroġ fiż-żewġ paraboli l-oħra. Żerrija żgħira li ssir siġra dak il-ftit tajjeb li għandek f'qalbek. Ħassir siġra mhux għax tagħmilha int siġra, imma Alla ħajamilha siġra. Li jiġu l-għasafar tal-ajru jistriħu fuqha. Dik il-ftit ħmira ħadd qawwi dik l-ħaġina kollha dik il-kwantità tal-ħaġina biex tisbieħ. U għalhekk m'għandniex nitilfu l-fidi għax ix-xitan brikkun aktar minna. Jgħidlu kien bniedem ħażin daqshekk tagħmel daqshekk dnubiet issa sejjer tisma' l-qudis u titqarben u tqer ma tmessikx tistħi. Dawn il-ħaddiema ta' Ġesu hekk qalulu tix naqqaċtuha sikrana. Ġesu bil-paċenzja kollha jgħidhom ħalluha tikber. Ħalluha tikber. Ġesu bil-paċenzja kollha jieħu ħsieb il-ftit tajjeb li hemm ġol qalb tagħna. Ħa nirrakkontalkom storja li rrakkontajta xi 4 darbit. Xi forsi nkun repetittiv għal dawk li jiġu din il-quddiesa, imma ħobb nirrakkontax li għalbitni ħafna. Darba kont l-Italja jiena u saċerdot xieħ anzjan kellu t-sokkor niftakar. Kien joqgħod isajjar lill-qassisin l-oħra x'kien fil-wheelchair waqt li l-qassisin l-oħra qegħdin jiġru ġal-parroċċi x-saċerdoti jgħixu flimkien konna xi 15-il qassejs. Jien kont għadni seminarista, kont nitla l-Italja, Bambini ta' il-ġenna kien hemm Dun Pawl Cardona,
U kont fil-Dun Pawl mis-seminarju kont nitlaħdej. U darba ma qomx jiena għajt riqet ta' ġuvni li kont għaddi għet il-seminarju ma qomx nejnom l-qassisin u bqajt id-darun fil-ħodu nofsi riqet u nizel fil-kċina biex nieħu l-breakfast. U jkun da s-saċerdot xieħ għet jiprepara ftit minestra għal-qassisi xie jiġu l-ura. U għalli mur fil-friġġu hemm ftit karoti ġibhom ħalli nisfewhom mal-ħaxi. U jiftaħt il-friġġu ħlif borza kannella partita moffa ġafija ma rajċ, għetlu għonek mawx, għalli dik il-borza kannella tudin moffa fija, għalli ġibala u ġibtilu jien ekkar fajtek għax tqazzistu tfajtilu fuq il-mejda. Dan fetaħa, ċarrata, u beda joħroġ ħaġa sewda kollha maffa u inaddaf, sakemm min karota daqshekk ħareġ daqshekk il-qalba tagħha li kien għadu tajjeb. Għetlu ħallina minnek li mhux ħanikol minna taf l-ofsinar. Għetlu ħallini mu nixtilek ftit friski għaw il-ħandut f'Paskalna ġal pjazza kem taqsam. U daħaris lejja u tani talima għalli kieku l-bambin jagħmel bħalma tagħmel int. Kemm jien ġal barmil taż-żibel jiena u int. Għalli l-bambin jara t-tajjeb fina u jinaddafna bil-mod il-mod sakemm jorġ ftit dak it-tajjeb. U tani talima ta' Ġivi toqodux dan il-qasis ma beżax mill-muffa, għatin għaddafa, għalix il-bambinek jgħamil minna. Dan li qed jgħidilna Ġesu ta' tħallux il-ħażin ta' issa din napplikaw mhux għalina biss għal dawk ta' madwarna. Jiena fil-raġel tiegħi il-ħażin bis-snara, fis-saċerdoti ta' madwar il-ħażin bis-snara u jkolli btita qaċċathom mill-ewwel. Jekk Alla jagħtina ċans anke l-ħaxixa ħażina li ssir tajba. Ħanejt xi ħaġa fuqi. Jiena dħalt qassej start. Kont is-seminarju ħriġt, ħallejt il-knisja u wara ċertu żmien reġa' sejjaħli l-mulej. Kieku l-bambi qaċċatni mill-ewwel, kieku l minix qassejs jiena. Din ir-realtà ta' araw kif il-parabboli jgħalmuna minnu Ġesu. U meta nindunaw minnu Ġesu, bata nħobbuħu. Għaxit ma tistax tħobb il-xaħat li ma tafux. Kif nista' nħobb, per eżempju, jiena tfajla li qatt ma ltqajt magħha, la nafx isimha, la nafx karattru għandha. Fil-fatt innamrat l-ewwelija jew tistidna aħna fi żmienna konna nistidnu għal kafe jew id-disko, illum ma nafx tax illum ma nafx kif jiltaqgħu jiena forsi fuq is-social media ma nafx. Imma biex tkun taf, biex tħobb il-persuna tkun tafa. Qegħdin taraw l-importanza li l-kelma tal-Alla nirriflettu fuqha u napplikaw għal-ħajja. Ġifi ma naqtewx qalb nieżi sħuti. Dik il-ftit tajjeb li hemm fina hemm bżonn nieħdu ħsiebu. Dak il-ftit tajjeb li hemm fuliedna ma naqtewx qalbna. Dak li tawni ommi u missieri baqa' qalbi jiena la volja abbandonajtu għal ċertu żmien. Alla li kellu l-paċenzja magħna ikabbar dak li hu tajjeb fina. Dak ġifir kull ma nagħmlu wara volja ħajjitna kollha b'nubiet, dak il-ftit tajjeb li nagħmlu mhux ħajmur mormi. Alla ħaj jipprodiġih u jirmultiplikah u jagħmel il-ġid minnu. Ġifir ma naqtewx qalb nieżi sħuti. Nagħmlu kuraġġ. Mhux ħandewwimkom għax ħafna sħana kelli xi ħsibiet oħra ma għallhom daqshekk. Ħanejdilkom nitolbu lil Alla ta' li nkunu aktar familjari ma' din il-kelma tal-Alla u li l-parabboli tal-Alla nitalmu naqrawhom u nipplakwawhom mal-ħajja tagħna ta'. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Inqumu bil-wieqfa u nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Ħanagħmlu llum biex ma noqgħodux nirrepetu dejjem il-kredu, ħanagħmlu l-istess, it-tiġdid tal-magħmudijiet, tal-wedit tal-magħmudija li huma wkoll il-kredu. Għal kull mistoqsija li nagħmel irrispondu iva niċħad jew iva nemmen. Kuti eżiż bil-misteru tal-għid aħna ntfinna ma' Kristu fil-magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Inġeddu mela l-wedit tal-magħmudija mqazza li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-mejjel kollha tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja mqazza Kattolika. Għalhekk tiġdu lid-dnub biex tgħixu fil-ħelsien tawli Alla. Iva niċħad. Tiġdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkemx fuqkom. Iva niċħad. Tiġdu lix-xitan li jqanqal u jgħajjar għad-dnub. Iva niċħad.
temnu intom falla il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, Iva nemmen. temnu f'Ġesu Kristu, iben il-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni, bata u mietu difnuh, għam minn belwiet u jiet fuq il-lemin tal-missier, Iva nemmen. temnu fl-Ispiritu Santu fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-wiet, fil-ħajja ta' dejjem, Iva nemmen. u Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdejd bl-ilma u l-Ispiritu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubiet ħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Din eżistuti hija l-fidi tagħna, din il-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu Sidna. Amen. Ksibijiet Kuti Jeżis, nitolbu lil-Alla missierna biex jiftħilna qlubna u moħħna biex nisemgħu nilqgħu fina l-kelma tiegħu fil-waqt li ngħidu mulej il-kelma tiegħek iddawwalna. mulej il-kelma tijak id-dawalna. Għal-Ministri tal-Knisja biex jilqgħu u jimmeditaw il-kelma tiegħek ħalli xandruha bl-eżempju tal-ħajja u bil-predikazzjoni nitolbu. Mulej il-kelma tiegħek iddawwalna. Għal bnedmin li jfixklu s-saltna tiegħek biex jikkonvertu għal qawwa tal-kelma li tirfet il-qlub nitolbu. Mulej tijak id-dawalna. Għal kull min jaħdem biex jitaffi l-ġuħ fid-dinja u għax-xjenzjati biex ikomplu jiftħu l-imħuħ dwar il-bżonn ta' aktar rispett lejn il-klima u l-ambjent nitolbu. Mulej għagwa tijak id-dawalna. Għalina l-kol biex nifmu li ma nistewx nkunu sara maturi jekk ma nisemewx bil-fid il-kelma li tiġi mxandra lilna nitolbu. Mulej il-kelma tijak id-dawalna. Tolbu għall erbeħ kollha mejtin tagħna b'mod partikolari dawk li qed nofru il-qudisa għalihom nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Kabbar fina missier bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek id-disponibilità li nilqgħu iż-żerrija tal-kelma tiegħek biex tkompli tiżra fl-għalqa tiegħek fid-dinja ħalli tagħmel fina l-frott ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Ksibijiet nandawru lejn l-altar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dal mument offru talina l-kol biex fuqek tieħu tol ta' kuljum. Mulej fidejk jinnati ħajti lilek, mulej fidejk ma dal-ħobsu l-imbit, mulej fidejk għawn ir-rida tijaj fuq dal-artar għawn jimmulej għawn jim. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqamu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. U Alla, inti ġarrabt u temmejt is-sakrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim f'sakrifiċċju wieħed u perfett. Ilqa' nitolbuk dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek l-għaddejja tiegħek kif qaddis dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed waħda minna kun tiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżżuqqajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr għax jent fil-ħnina tiegħek ikħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina u
u rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnu biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. L-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk fer kbir intennulek u ngħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. U li Alla tal-eżerċti, is-smawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawit, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' Quddusija. Qaddis nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs ġadlek il-ħajr birek qasam ta' l-disċipli tiegħu u qal kudu u kulu il-koll minn dan x'dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara li klaħa l-kalċu, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal kudu bixorbu minnu l-koll. Ġdan huwa l-kalċu ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikum u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew ksama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar, nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'qudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna, mod partikolari fl-erweħ tal-familja Spiteri, Kamilleri, Zammit Gawċi, Muskatu Refel. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, mal-Arus tagħna San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom, infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ferħanin li Ġesu jħobbna, ferħanin li Ġesu ħares lejn it-tajjeb fil-qalb tagħna dak il-ftit tajjeb, ejjew flimkien infaħru u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtik. Ikun li trid inti kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna b'nubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi f'żmien biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek, la tħarisx leħtijietna, iżda ħarsejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li trid fija li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. ومياك ukoll. Natu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla, neħid nubiet tad-dinja. ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu dak li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. الجسم flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ma jistħoqlix mulejja li tiġi għandi llum. Iżdajt bis kelma waħda u ruħi tfi u tqum. Ejjew intom li tbatu, ejjew kulu bil-fer, dal-ħobs li ġi mis-sema li tikom saħħa u se. Ġesu nati kull ima invit ma kbir assis il-ġisem u d-dem tijek sari ke wis aziz. O sagrament imqaddes, o sagrament divin, kurat taħaj foħrija min qalbinti kull ħin. Xmara, xmara tamħabba, xmara ta' ilma fris u ħaj. Xmara, xmara tamħabba, xmara taħajja u fejqa hirġa kolla qawwa min Kristu, hirġa min ġol qalb ta' Ġesu. Risqa biex nissinna ħajjitna, iftula il-bib ħajjitħol rebbih Ġesu Kristu. Xmara.
Waqt li nkomplu nirringrazzjaw il-Ġesu, nfakkarkom li dil-ġimgħa fis-26 ta' Lulju għandna il-festa li tfakkar fil-liturġija l-ġenituri tal-Madonna. Intom ħerġin u deħlin forsi ma tatux każ, hemm żewġ statwi kbar tal-irħam li jfakru l-ġenituri tal-Madonna. Ħafna nies huma devoti ta' Sant'Anna u żewġa San Ġwakin. Kif tridu tafu ftit iktar se jkun hemm familja hemm wara jagħtukom dak ngħidulu l-bullettin u hemm tarif interessanti ħafna dwar il-ġenituri tal-Madonna. Biex nirringrazzjaw l-Alla ta' din l-Ewkaristija, jew ngħidu tlieta famrijiet il-Madonna, hekk u nipoġġu kollox fiħdana, fiħdan il-Madonna dak kollu li forsi jtaqqal il-ħajja tagħna anke l-ferħ tagħna. Għalhekk inqomu bil-wieqfa u nsellmu lil Marija. Sliema lik, Marija, bil-grazzja inti mimlija, Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Sliema lik, Marija, bil-grazzja inti mimlija, is-Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Isa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik, Marija, bil-grazzja inti mimlija, Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Isa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, Għalanna grazzja noħorġu minna mingħajr tija. nitol. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Sidna Amen. mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb. Lilekom Alla bax għajn selmule xint fitxi lodwa l-anjana nule bil-fer bilena lubna monija Ave Maria Ave Maria